F'temp ta' 6 xhur dan il-gvern wettaq ħidma li se tibda tagħti l-frott hekk kif it-tfal jirritornaw lejn il-bankijiet tal-iskola. Fid-diskors tiegħu lil dawk miġbura fiċ-ċentru laburista ta' Haddingli, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-gvern wettaq xogħol siewi fi ftit żmien mingħajr ħafna pubbliċità. Għannelu fl-ħajbdew l-iskola l-ewwel darba, elu foħra li ħajkunu qegħdin jirritornaw fl-iskejjel tal-gvern, l-iskejjel tal-Knisja, l-iskejjel indipendenti. U fil-verità, dan huwa s-sentiment li rridu ninaqdu miegħu, din l-sentiment ta' stennija mal-ġenituri, mal-istudenti stess. U li rridu naraw li x-xogħol li qegħdin nagħmlu aħna isarraf għal din il-ġurnata speċjali ta' għada. Fejn f'dan iż-żmien qasir anke fl-edukazzjoni bdejna nagħmlu riformi. Għall-ewwel darba se tiġi implementata s-sistema ta' klassijiet ta' sekondarja mħalta, ħaġa li kważi fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u fi-skejjel privati diġà tinsab ipprattikata. Li uliedna bnietu subin jitalmu fl-istess klassi se twassal għal aktar maturità fis-sistema edukattiva, sostna il-Prim Ministru. Min barra li l-gvern se jiqpa dej bil-programm ta' bini ta' skejjel ġodda, fassal u wetta programm ta' titjib għall-iskejjel eżistenti tal-Istat. Investiment ta' 15 miljun euro f'dan ir-rigward ifisser li tfal kollha se jsibu ambjent li jilqom. Il-fatt li Children's Allowance ingħata kmieni ta' nifs ġdid lil ġenituri u permettilhom iserħu rashom dwar l-ispejjeż kollha li ġib magħha sena skolastika ġdida. Il-Prim Ministru sellem lill-għalliema kollha li mill-ġimgħa d-dieħla jibdew ħidma fejjida fil-klassijiet. Tenna li l-gvern se jkompli jikkonsulta magħhom u li jifhem li ma jistgħux jitabbew iż-żejjed waqt is-sena skolastika. Spjega li l-gvern qed jimmira li jkun hemm aktar taħriġ vokazzjonali f'għawdex sabiex studenti għawċin verament ikollhom għażla u opportunitajiet indaqs. Min għada s-sitwazzjoni ta' traffiku fit-toroq Maltin se tinbidel, hekk kif aktar persuni se joħorġu bil-vetturi tagħhom fi triqthom lejn l-iskola. Sabiex is-sitwazzjoni tkun ikkontrollata se ssir ħidma bejn il-Ministeru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali u l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura. Bħalma għamel fil-każ ta' tneħħija tal-bendi buses mit-toroq Maltin, il-Gvern se janalizza s-sitwazzjoni fit-toroq, jitgħallem minnha u joħroġ bl-aħjar soluzzjonijiet. Dan kollu jixed li l-gvern jaf fejn huma l-prijoritajiet tiegħu, sostna l-Prim Ministru. Fil-waqt li żied jgħid li mis-sena d-dieħla se jkun qed jiffoka fuq il-qasam tas-saħħa fejn it-tmexxija ġdida wirtet pandemonju. Anke hawnhekk il-Prim Ministru semma tfal, din id-darba dawk li jinsabu fl-Isptar Monte Carmeli fl-istess taqsima ma' pazjenti adulti, soġġetti għall abbużi fosthom abbużi sesswali. Fil-qasam tas saħħa bħal f'kull qasam ieħor għal Joseph Muscat, dan il-gvern mhux se jipprova jġiha lin-nies jemmnu li hija perċezzjoni ħażina tagħhom meta jilmentaw u jsemmaw leħinhom. Ejdulna għax aħna qegħdin hawnhekk saqajna mal-art lesti li nisimgħu mingħand in-nies sabiex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u għawċi. Tem jgħid li tista' tinstema' stramba li Prim Ministru jindirizza n-nies u jagħmel enfasi fuq fejn il-pajjiż mhux sejjer tajjeb. Iżda dan juri d-determinazzjoni ta' dan il-gvern illi jisma' u iwettaq.